5 persuni weġġew b'waħda fil-periklu tal-mewt wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku li seħħ fi triq it-Tempesta fil-Qrendi l-4 filgħodu għal ħabta ta' 9:15. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li raġel ta' 44 sena mill-Qrendi tilef il-kontroll tal-vettura li kienet isuq u ħabat ġo karozza oħra li kienet ipparkjata. Bid-daqqa l-vettura pparkjata mxiet minn posta, daħlet fi stage tal-linja u laqtet 4 persuni, 3 nisa ta' 62, 66 u 68 sena u raġel ta' 88 sena il-koll residenti l-Qrendi. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku sabiex jassistu u ambulanzi ħadu l-persuni kollha l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa. Aktar tard il-mara ta' 62 sena ġiet iċ-ċertifikata li weġġet serjament. Il-xufier tal-karozza għandu ġrieħ ħfief, il-kundizzjoni tal-anzjani ta' 86 u 88 sena hija waħda gravi, filwaqt li l-kundizzjoni tal-anzjana ta' 66 sena għadha mhux magħrufa. Intant f'inċident ieħor mosti ta' 35 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' madwar sular u nofs f'sit ta' kostruzzjoni. L-inċident seħħ l-ħabta tal-10 ta' dalgħodu fi triq Mons Ejbu Ħaġar ir-Rabat. Fuq il-post issejjaħ tim mediku u ambulanza ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei sabiex jingħata l-kura. Il-Maġistrat tal-Assa Lenard Karwana ġie infurmat biż-żewġ każijiet u ħatar inkjesta dan filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.